matul is-snin twal li qattajt nistudja l-iskrittura mqazza, dejjem laqatni kif xi affarijiet li jidhru komuni jistgħu jġorru tifsiriet tant profondi. Kien waqt lejl ta' riflessjoni, waqt li kont qed indawwar il-paġni mtebbgħin tal-Bibja tiegħi, li ħassejt bħal sajjetta fuq b'rivelazzjoni. Il-melħ, dan il-mineral hekk sempliċi u preżenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum, kien iżomm fih qawwa spiritwali li qatt ma kont immaġinajt. Il-kliem kien qisu qed joħroġ mill-paġni, jirrakkonta storja antika ta' purifikazzjoni u patti divini. F'dak il-mument, irrealizzajt li kont wasalt biex niskopri misteru li seta' jbiddel il-mod kif nifhmu r-rabta tagħna mas-sabru. Moħħi kien qed jali bil-possibbiltajiet. Bħala studjuż tal-iskrittura, kont naf li xejn fil-kliem Alla ma kien kombinazzjoni. Kull element, kull dettall, kellu skop akbar. U hemmhekk, qudiemi, kien hemm iċ-ċavetta biex nifhem waħda mill-aktar armi spiritwali qawwija, u fl-istess ħin l-aktar waħda mwarba, tal-fidi tagħna. Il-melħ ma kienx biss kondiment jew preservattiv. Kien simbolu ħaj tal-qawwa divina, għodda mogħtija minn Alla biex tippurifika, tipproteġi u tissiġilla patti eterni. Il-kobor ta' din l-iskoperta ħallitni bla nifs, u għaraft li kelli naqsam dan l-arfin mad-dinja. Hekk kif bdejt nidħol aktar fil-fond ta' din ir-rivelazzjoni, verità kristallina furmat f'moħħi, il-melħ, bħal kull ma jdawwarna, ma tfaċċax kombinazzjoni. L-eżistenza tiegħu kienet parti minn pjan akbar tal-ħallieq. Ftakart fil-ħafna drabi li rajt il-melħ jintuża mingħajr mal-vera essenza tiegħu kienet mifhuma. Fi żewżiti kont nosserva lin nanna tiegħi traxxax il-melħ fuq l-adba, ġest li dak iż-żmien kien jidhirli biss bħala superstizzjoni innoċenti. Ftit kont naf li kont qed nara għarf spiritwali profond. Hekk kif is-snin għaddew u l-arfin tiegħi tal-iskrittura żdied, bdejt ninnota xejriet. Il-melħ kien jidher f'mumenti kruċjali tal-istorja Biblika, dejjem mobbi b'simboliżmu u qawwa. Ma kienx koinċidenza, iżda xhieda sikta tal-preżenza divina fid-dinja materjali tagħna. Din il-fehma laqtitni bħal mewġa taħsel snin ta' interpretazzjonijiet superfiċjali. Il-ħallieq, fl-erf infinit tiegħu, kien tal din is-sustanza sempliċi kwalitajiet li jmorru lil mill-fiżiku. Il-melħ kien aktar minn element kimiku, kien rabta li tista' tmissa bejn dak li hu tal-art u dak li hu tas-sema. Irrealizzajt li kont quddiem verità fundamentali, kull farka melħi ġġor magħha l-potenzjal li tkun strument divin. Kienet għodda tistenna li tinkixef u tintuża minn dawk li jifhmu l-iskop veru tagħha. Din ir-rivelazzjoni mlitni b'sens ta' responsabbiltà. Bħala bniedem li ddedika ħajtu għall-istudju tal-iskrittura, ħassejt il-pis tal-arfin li issa kelli. Kien dmiri li naqsam din il-verità, nuri li d-dinja l-iskop moħbi wara xi ħaġa daqshekk komuni bħal-melħ. Hekk kif komplejt l-istudji tiegħi, is-saffi ta' tifsir tal-melħ fil-Bibja bdew jinkixfu qishom scroll qed jinfetaħ. Il-melħ ma kienx biss element fiżiku, kien simbolu qawwi li jinsab fl-iskrittura kollha minn Ġenesi sa Apokalissi. Fil-meditazzjonijiet tiegħi bil-lejl, sibt ruħi trasportat għaż-żminijiet antiki fejn il-melħ kien aktar prezzjuż mid-deheb. Immaġinajt li s-saċerdoti fit-tempju idejhom jibsa jxerdu l-melħ fuq l-offerti għatta purifikazzjoni li baqa' jidwitu lis-sekli. Ir-riħa qawwija tal-melħ imħalta mal-inċens donna mlit l-istudju tiegħi, tagħti l-ħajja l-xeni li tant drabi kont rajt biss dwarhom. Is-simboliżmu tal-melħ infetaħ qudiemi bħal mappa spiritwali. Purifikazzjoni, il-qawwa li tnaddaf mhux biss dak li hu fiżiku, iżda wkoll dak li hu spiritwali. It-twaqif ta' patti, il-ħila li jisiġilla ftehim etern bejn il-bniedem u d-divin. U f'mumenti rari u mudlama tal-iskrittura, il-melħ bħala strument ta' saħta, fakkira tal-qawwa li jġor. Din in-natura tripla tal-melħ affaxxinatni. Kif seta' element wieħed iġor tifsiriet daqshekk diversi u profondi. It-tweġiba, irrealizzajt, kienet fin-natura stess tal-fidi tagħna. Bħalma l-melħ seta' jippreserva jew jeqret, ir-relazzjoni tagħna mas-sagru kienet bilanċ delikat bejn barka u responsabbiltà. Ftakart fil-kliem ta' Kristu li jsejjaħ lid-dixxipli tiegħu l-melħ tal-art. Issa dan il-kliem kiseb dimensjoni ġdida. Ma konniex biss aġenti tat-toma f'dinja bla sapur, konna strumenti ta' purifikazzjoni, preservazzjoni u patt f'dinja li kienet tiddispra għal dawn il-kwalitajiet. Hekk kif dan il-fejm issoda f'ruħi ħassejt urġenza tikber. L-għarfien li issa kelli ma kienx biex jinżamm, iżda biex jinqasam. Kienet ċavetta biex tiftaħ livell ġdid ta' fejm spiritwali, għodda qawwija fidejn dawk li kienu qed ifittxu rabta aktar profonda mad-divin. Hekk kif għaddist ruħi fil-passaġġi tat-Testament il-Qadim, sibt ruħi ttrasportat għaż-żmien tal-Patrijarki u l-Profeti. L-użu tal-melħ mill-Iżraeliti der bħal ħajta li taqgħat l-istorja mqazza tagħhom, tinseċ rakkonta devozzjoni u impenn. Immaġinajt ix-xeni ħajjin ta' riti antiki, il-leq tal-melħ jinxteret fuq is-sagrifiċċji fuq l-artal,
jirrifletti d-dawl tax-xemx nieżla. Il-ħoss ħelu tal-frak tal-melħ jaqa' fuq il-laħam tal-offerti baqa' jidwi f'moħħi tħaxwix ta' qdusija. Fit-tfittxija tiegħi għal-fejm, iltqajt ma' rakkonti ta' purifikazzjonijiet magħmula bil-melħ. Immaġinajt li l-profeta Eliżew, determinazzjoni f'għajnejh, jarmi l-melħ fl-ilmijiet imniġsa, ibiddel il-mor f'ħelu. Kien xhieda qawwija ta' rwol purifikatur tal-melħ, mhux biss fil-fiżiku, iżda fl-ispiritwali. Iżda kienet l-iskoperta tal-użu tal-melħ biex jissiġilla l-patti li tassew impressjonatni. Immaġinajt mexxejja tribali u slaten bidejhom jitriedu bl-emozzjoni, jiskambjaw mili tal-melħ biex isaħħu l-alleanzi tagħhom. Il-melħ, simbolu ta' preservazzjoni, sar il-garanzija ta' wedit li jibqgħu. Irrealizzajt li dawn l-użi ma kienux sempliċement tradizzjonijiet. Kienu atti ta' sinifikat spiritwali profond, magħrufa u ordnati mill-ħalli innifsu. Il-melħ kien aktar minn kondiment, kien mezz li bih id-divini miss id-dinja. Hekk kif dawn ir-rivelazzjonijiet bdew jakkumulaw, ħassejt il-pis tal-istorja fuq spallejja. Kull farka melħ użata f'ħajti stess kisbet tifsira ġdida. Ma kienitx aktar sempliċement drawwa tal-kċina, iżda eku tar-riti mqazza tal-antenati spiritwali tiegħi. Dan il-fejm imlini b'sens ta' kontinwità u skop. Irrealizzajt li meta nuża l-melħ barfin u reverenza ma kontx biss qed insegwi tradizzjoni antika. Kont qed nieħu sehem frit li jmur lil miż-żmien, jaqadni ma' ġenerazzjonijiet ta' fidili li ġew qabli. Waqt li kont qed nirrifletti fuq l-użi tal-melħ fit-Testament il-Qadim, espressjoni waħda qabdet l-attenzjoni tiegħi b'mod li ma stajtx inreżisti, il-patt tal-melħ. Dan il-kliem, li jidher sempliċi, kien fih kunċett tant profond li sibt ruħi marraq f'kontemplazzjoni għal sigħat sħaħ. Il-patt tal-melħ ma kienx sempliċement formalità antika. Kien ftehim etern bejn il-ħalli u l-poplu mażul tiegħu, rabta daqstant b'saħħitha u li tibqa' daqs il-melħ innifsu. Għalaqt għajnejja u immaġinajt il-mument meta dan il-patt waqqaf, l-arja mobbija bis-solennità, il-leq tal-melħ fid-dawl tat-torċi, iskit riverenti ta' dawk preżenti. F'moħħi rajt ġenerazzjonijiet ta' Iżraeliti jonoraw dan il-patt, jadduh minn missiera li ben bħala wirt prezzjuż. Il-melħ, fin-natura tiegħu li ma tinbidilx, sar is-simbolu perfett ta' dan l-impenn etern. Bħalma l-melħ ma jitilifx it-toma tiegħu, l-imħabba u l-fedelta tad-divin jibqgħu ma jinbidlux matul iż-żminijiet. Irriflettejt fuq il-lealtà impliċita f'dan il-patt. Il-melħ, li jippreserva u jippurifika, kien jitlob l-istess minn dawk li jieħdu sehem fih, devozzjoni inkorruttibbli, purità ta' għan. Kien tfakkira kostanti tal-impenn reċiproku bejn dak li hu tas-sema u dak li hu tal-art. Hekk kif dan il-fejn baqa' jikber, ħassejt emozzjoni qawwija tinfresh fuqi. Irrealizzajt li ma kontx biss qed nistudja l-istorja antika, kont qed nikxef prinċipju fundamentali tar-relazzjoni tagħna mas-sagru. Il-patt tal-melħ kien xhieda ħajja tal-kostanza tal-imħabba divina, imħabba li tibqa' ma tinbidilx anke quddiem it-tempesti tal-ħajja. F'dak il-mument, fimt li kull farka melħ fuq il-mejda tiegħi kienet tfakkira ta' dan il-patt etern. Ma kienx biss kondiment, iżda simbolu tanġibli ta' weda intanġibli. Kien sejħa għal fedelta, stedina biex ngħixu ħajja allinjata mal-prinċipji ta' dan il-ftehim imqaddes. Irrealizzajt li, meta fimt it-tifsira tal-patt tal-melħ, kont skoprejt ċavetta għal konnessjoni aktar profonda u sinifikanti mad-divin. Kienet verità antika, iżda eternament rilevanti, tistenna biex terġa' tinkixef u tiġi applikata f'ħajjitna moderna. Meta dawwart l-attenzjoni tiegħi lejn it-Testament il-ġdid, ġejt sorpriż b'rivelazzjoni li wessat il-fema tiegħi dwar l-użu tal-melħ f'kuntesti spiritwali. Ir-rakkonti tal-mirakli ta' Ġess, tant familjari għalija, kisbu dimensjoni ġdida ta' tifsir. Immaġinajt ix-xeni ħajjin, Ġess, kompassjoni f'għajnejh, juża elementi sempliċi bħal melħ u t-tajn flatti ta' fejqan tiegħu. Ma kienx kombinazzjoni jew dettall insinifikanti. Kienet dimostrazzjoni qawwija tal-fużjoni bejn il-fiżiku u l-ispiritwali bejn dak tad-dinja u dak mirakolus. Irriflettejt fuq l-erf profond wara dawn l-azzjonijiet. Ġess fil-fema infinita tiegħu kien jaf li l-mess fiżiku tal-melħ jew tat-tajn ma kienx dak li jfejja. Kienet l-awtorità spiritwali tiegħu imwassla permezz ta' dawn l-elementi komuni li kienet topera trasformazzjonijiet straordinarji. Immaġinajt l-istaġib tad-dixxipli u tal-folol huma u jaraw dawn l-avvenimenti. Il-melħ, oġġett tad-dar komuni, sar mezz tal-grazzja divina fidejn li mallem. Kienet lezzjoni ħajja dwar kif dak li hu ordinarju jista' jsir straordinarju meta jintmess mill-qawwa tas-sema. Dan il-fejm laqatni b'qawwa kbira. Irrealizzajt li Ġess ma kienx biss qed jagħmel il-mirakli, kien qed jgħallem verità fundamentali dwar l-interazzjoni bejn dak li hu materjali u dak li hu spiritwali. Il-melħ, fis-sempliċità tiegħu, sar simbolu qawwi ta' din l-interfaċċja.
Hekk kif din ir-rivelazzjoni sodiet f'moħħi, ħassejt mewġa ta' emozzjoni tinfresh fuqi. Ma kontx biss qed nistudja l-istorja reliġjuża, kont qed nikxef prinċipju li seta' jbiddel il-mod kif inħarsu lejn il-fidi tagħna fil-ħajja ta' kuljum. Fimt li kull farka melħ f'ħajjitna ġorri l-potenzjal li tkun strument tal-grazzja, mezz għall-qawwa divina. Ma kienx kwistjoni ta' superstizzjoni, iżda ta' fidi applikata li taraf lil dak li hu mqaddes f'dak li hu komuni. Id-dinja ta' madwari, saħansitra l-elementi l-aktar sempliċi, saret xi ħajja tal-qawwa u l-preżenza divina. Kienet stedina biex nara lil in minn dak li jidher, biex nara fil-potenzjal mirakolus moħbi fil-ħajja ta' kuljum. Hekk kif kont qed nirrifletti fuq l-użu tal-melħ fil-mirakli ta' Ġess, perspettiva ġdida nfetħet qudiemi, tikxef aspett saħansitra aktar profond u prattiku tal-applikazzjoni spiritwali tiegħu. Il-melħ, fin-natura tiegħu li jippurifika u jippreserva, der bħala għodda qawwija fil-gwerra spiritwali. Immaġinajt xeni ta' konflitti inviżibbli fejn forzi negattivi kienu qed ifittxu li jinfluwenzaw u jikkorrompu. F'dan ix-xenarju ta' battalja spiritwali, il-melħ der bħala alleat mhux mistenni, iżda formidabbli. Kien qisu kull farka ġor magħha l-qawwa li tkeċċi glam u tippurifika ambjenti kontaminati minn influwenzi ħżina. Ftakart fi prattiki antiki ta' konsagrazzjoni fejn il-melħ kien jintuża biex iqaddes spazji u oġġetti. Ma kienx sempliċi superstizzjoni, iżda applikazzjoni prattika ta' prinċipji spiritwali profondi. Il-melħ, fis-sempliċità tiegħu, sar barriera kontra l-ħażen, tarka protettiva inviżibbli, iżda effettiva. Immaġinajt fidili matul is-sekli ixerdu l-melħ fil-kantunieri ta' djarhom, mhux bil-biża', iżda b'fejn intuittiv tal-qawwa purifikanti tiegħu. Rajt nies jużaw il-melħ bħala parti mit-talb tagħhom għal protezzjoni għatta fidi tanġibli li jidwu matul iż-żminijiet. Din ir-rivelazzjoni laqtitni b'intensità li ssurprenditni. Il-melħ ma kienx biss element passiv fil-fidi tagħna, iżda arma attiva fil-ġlida kontra dlam. Kienet fakkira kostanti li fil-battalja spiritwali anke l-elementi l-aktar komuni jistgħu jsiru strumenti qawwija fidejn il-fidili. Hekk kif dan il-fejn kompla jikber, ħassejt taħlita ta' ammirazzjoni u responsabbiltà. Ammirazzjoni għall-erf divin li ta' xi ħaġa daqshekk sempliċi b'daqshekk qawwa. Responsabbiltà biex nuża dan l-arfin barf u discerniment. Irrealizzajt li kull darba li nużaw il-melħ kuxjenza spiritwali, inkunu qed nieħdu sehem fit-tradizzjoni antika u qawwija. Ma kienx kwistjoni ta' ritwal vojt, iżda ta' fidi attiva li taraf u tuża l-għodot spiritwali li ġew fdati fidejna. Din l-iskoperta reġgħet qajmet fija sens ta' viġilanza. Id-dinja spiritwali ħafna drabi inviżibbli għall-għajnejn saret aktar tanġibli permezz ta' dan l-element sempliċi. Kienet stedina għal prattika ta' fidi aktar konxja u intenzjonali li taraf il-qawwa spiritwali preżenti saħansitra fl-aspetti l-aktar mondani ta' ħajjitna. Hekk kif kont qed nassorbi dawn ir-rivelazzjonijiet profondi dwar il-qawwa spiritwali tal-melħ, moħħi dar lejn l-applikazzjonijiet prattiċi ta' dan l-arfin f'ħajjitna ta' kuljum. Kien qisu velu kien tneħħa jikxef dinja ta' possibbiltajiet tal-insara moderni. Immaġinajt djar jinbidlu f'santwarji ta' paċi u protezzjoni permezz tal-użu konxju tal-melħ. Rajt familji miġbura ixerdu frak tal-melħ fil-kantunieri ta' djarhom, mhux bħala ritwal vojt, iżda bħala qatta fidi ħajja u intenzjonali. L-arja donna kienet qed tippurifika ruħha ma' kull farka mxerda, toħloq atmosfera ta' serenità u sigurtà spiritwali. Moħħi dar lejn xeni ta' nsara jinkorporaw il-melħ fl-offerti u d-donazzjonijiet tagħhom. Ma kienx għadu biss ġest simboliku, iżda konnessjoni tanġibli ma' tradizzjoni antika ta' purifikazzjoni u konsagrazzjoni. Kull offerta, żgħira kemm hi żgħira, kisbet tifsira ġdida, mobbija bil-qawwa purifikanti tal-melħ. Immaġinajt nies iġorru kontenituri żgħar tal-melħ magħhom, fakkira kostanti tal-identità tagħhom bħala melħ tal-art. F'mumenti ta' tentazzjoni jew sfida spiritwali, dan il-melħ sar punt ta' ankraġġ, fakkira fiżika tas-saħħa u l-iskop spiritwali tagħhom. Il-melħ, element daqshekk komuni fil-kċejjen tagħna, issa der bħala għodda qawwija ta' fidi prattika. Ma kienx kwistjoni ta' superstizzjoni, iżda ta' erf spiritwali applikat li jġib lil dak li hu mqaddes fiċ-ċentru ta' ħajjitna ta' kuljum. Hekk kif dawn l-ideat bdew jikkristallizzaw, ħassejt urġenza biex naqsam dan l-arfin. Irrealizzajt li ħafna nsara kienu qed jgħixu mingħajr kuxjenza ta' din ir-riżorsa spiritwali qawwija li kellhom litteralment f'idejhom. Fimt li kull użu tal-melħ b'intenzjoni spiritwali kien opportunità biex insaħħu l-konnessjoni tagħna mad-divin. Kienet stedina għal ħajja ta' fidi aktar tanġibli u attiva, fejn saħansitra l-ġesti l-aktar sempliċi jistgħu jġorru tifsira spiritwali profonda. Id-dinja ta' madwarna, saħansitra fl-elementi l-aktar bażiċi tagħha, kienet toffri opportunitajiet kostanti biex nipprattikaw u nsaħħu l-fidi tagħna.
Kienet sejħa għal ħajja nisranija aktar konxja u intenzjonali li taraf il-potenzjal spiritwali preżenti f'kull aspett tal-ħajja ta' kuljum tagħna. Hekk kif wasalt fit-tmiem dan il-vjaġġ ta' skoperti dwar il-qawwa spiritwali tal-melħ, ħassejt il-bżonn li nieqaf għal mument ta' riflessjoni. Kien kruċjali li nġib flimkien dan l-arfin kollu u niżgura li l-essenza tiegħu ma tiġix interpretata ħażin jew mawġa. Ħarist lejn il-kontenitur żgħir tal-melħ fuq il-mejda tal-kċina tiegħi, issa mobbi b'tifsira ħafna aktar profonda milli qatt immaġinajt. Irrealizzajt li għalkemm qawwi, il-melħ innifsu ma kienx l-oġġett tal-qima tagħna. Kien strument għodda għas-servizz ta' xi ħaġa ħafna akbar. Ftakart fil-kliem tal-profeti antiki iwissu kontra l-idolatrija. Il-melħ importanti kemm hu importanti fil-prattika spiritwali tagħna qatt ma kellu jsir idolu. L-effikaċja tiegħu ma kienx fin-natura fiżika tiegħu, iżda fil-fidi u l-impenn ta' dawk li kienu jużawh b'arfu b'reverenza. Immaġinajt fidili matul is-sekli jużaw il-melħ b'dixxerniment u umiltà. Rajt f'wiċċhom mhux devozzjoni għamja lejn oġġett, iżda fejn profond tar-rwol tiegħu bħala mezz għall-grazzja divina. Kien bilanċ delikat bejn li wieħed jara fil-qawwa tas-simbolu u jżomm il-fokus fuq l-oġġett veru tal-qima tagħna. Irrealizzajt li meta naqsam dan l-arfin, kien kruċjali li nenfasizza li l-qawwa tal-melħ kienet marbuta intrinsikament mal-fidi tagħna u l-impenn tagħna lejn id-divin. Mingħajr din il-konnessjoni, il-melħ kien ikun biss melħ. Hekk kif din il-verità sodit fruħi, ħassejt gratitudni profonda. Gratitudni għall-erf antik li ġie moddi lilna, għall-opportunità li nerġgħu niskopru u napplikaw dan l-arfin f'ħajjitna moderna. Fimt li kull użu tal-melħ f'kuntest spiritwali kellu jkun att ta' fidi konxju, affermazzjoni tal-fiduċja tagħna fil-qawwa divina, mhux fl-oġġett innifsu. Kienet stedina għal prattika spiritwali aktar matura u riflessiva, fejn kull ġest iġor tifsira profonda, iżda dejjem jipponta lil minnu nnifsu. Din ir-rivelazzjoni finali ġabet magħha sens ta' kompletezza u ċarezza. Il-melħ, fis-sempliċità u l-qawwa kollha tiegħu, kien qed joffrilna lezzjoni profonda dwar in-natura tal-fidi tagħna. Kienet fakkira kostanti li l-vera qawwa spiritwali ma tinsabx fl-oġġetti jew fir-ritwali, iżda fis-sinċerità ta' qalbna fil-profondità tal-konnessjoni tagħna mad-divin. Inħossni trasformat. Il-melħ, dan l-element daqshekk komuni, wera li huwa għallim li ma tistax tistmaħ, jurini l-profondità tal-erf divin preżenti saħansitra fl-aspetti l-aktar sempliċi tal-ħolqien. Issa kull farka tfakkarni fis-sejħa biex inkun melħ tal-art, biex nippreserva, nippurifika u nagħti toma lid-dinja ta' madwari. Nistiednek, għażiż semmieħ tiegħi, biex tirrifletti fuq ir-rwol tal-melħ fil-ħajja spiritwali tiegħek stess. Nittama li nużaw dan l-arfin barfu b'reverenza, dejjem niftakru li l-vera qawwa tiġi minn Alla. Nixtieqlek li ħajtek tkun imħawra bil-grazzja divina, ippreservata fil-verità u purifikata bl-imħabba. Il-paċi tal-mulej tkun miegħek. Salla għali mistana.